Wieħed jeksi l-art bid-demm, ieħor ilaqqat daqqa ta' sieq f'ħalqu waqt li kien fl-art u raġel ieħor jaqla diversi daqqiet ta' pon. Dan fost lajat ta' dawk preżenti. Il-pulizija tinvestiga aggressjoni li żviluppat f'Paċeville bejn is-Sibt u l-Ħadd u li ħallet li 3 irġiel feruti. Filmat mibgħut lil tvmnews.mt, it-3 irġiel jidhru jaqalgħu xeba minn tal-anqas 3 bouncers barra l-istabbilimenti f'Paċeville fit-triq San George. Il-bouncers jidhru jużaw forza eċċessiva ma' 3 irġiel. Tant li l-persuna li ġibdet il-filmat tal-aggressjoni qed instema' tgħid biżżejjed. Ikkellim mal-pulizija konferma ma' TVM News li dwar dan il-każ sar rapport il-pulizija. Ir-rapport sar minn wieħed mill-vittmi stess li allega li dan lejl ix-xissatejn u nofs ta' filgħodu sapruħu involut fil-ġlieda. Il-kellim mal-pulizija żied jgħid li l-każ qed jiġi mistħarreġ mill-pulizija biex ikollha stampa aktar ċara dwar kif żviluppat din l-aggressjoni. Fosthom biġbir ta' filmati minn kameras ta' sigurtà minn stabbilimenti fil-madwar. Il-pulizija tinvestiga żewġ każijiet oħra li fihom kienu involuti għatta rġiel li wkoll tlewmu bejniethom is-Sibt filgħaxija. L-ewwel ġlieda seħħet f'lukanda f'San Pawl il-Baħar bejn 3 torok ta' 38, 52 u 25 sena u li l-koll joqogħdu San Pawl stess. Fl-argument it-tork ta' 38 sena weġġa gravi u dak ta' 52 sena weġġa ħafif, barma li taqtaw bil-ponta. Fil-waqt li l-ġuvni ta' 25 sena ġie arrestat u qed jinżamm il-pulizija biex jassisti fl-investigazzjonijiet. Dwar il-każ infetħet inkjesta bil-maġistrat u f'każ ieħor għall-ħabta ta' 3 ta' dalgħodu, il-pulizija ġiet informata mill-awtoritajiet tas-saħħa li aktar qabel kien indaħħal l-isptar Mater Dei Filippin ta' 32 sena u li joqgħod il-Marsa u li allegatament ukoll kien weġġa barma li taqtaw bil-ponta. Il-pulizija riżultala li l-Filippin kien involut f'argument f'ħanut tax-xorb f'xatt ta' xbiex. Huwa weġġa gravi. Il-pulizija qed tkompli tinvestiga.